Karattru rjali u partikolari huwa dak ta' Reġina Elisabetta II. Il-professur Raymond John, espert fl-istorja, iddiskuta fatti magħna dwar ir-Reġina li forsi mhux daqshekk magħrufa. Pereżempju, Malta huwa l-unika post barra mill-Ingilterra fejn għexet ir-Reġina Elisabetta II. Hawn qabel kienet reġina kienet tgħix ħajja normali. Ħajja ordinarja, hawn min pereżempju jiftakara tmur tagħmel il-picnics, in-naħa tal-Qrendi, in-naħa ta' Ħaġar-Qejm. U kienet persuna ta' ħajja normalissima, ġifieri ħaġa li mbagħad ġala darba saret ir-reġina ħajjita inbidlet kompletament. Fatt partikolari li ħareġ aktar tard meta saret reġina hija li l-unika waħda li tinsisti li tmur Għawdex meta żżur pajjiżna. Sakemm kienet li marret l-ewwel darba Għawdex min nies tal-monarkija li ġew Malta, ġifieri u min kienu fil-ġerarkija tal-monarkija. Għawdex qatt ma kienu marru, ma hi kienet l-ewwel waħda li marret. Elisabetta II marfa sew fil-Franċiż. Interessanti kif talmita din il-lingwa. Kienu kollhom dak li ngħidulhom il-governanti. Dawna kienu jkunu għalliema li jafu minn huma li huma ta' ċertu kalibru u kienu jmorru ġo Westminster stess biex jgħalmuhom jew fejn kienet tkun id-dimora tagħha u kienu jikkowċjawha id-dar. Ir-Reġina studjat il-liġi, appuntu għaliex kienet bdiet toħroġ ċara l-possibilità li hi ssir reġina, ħaġa li ħadd ma basar, iżda li ġrat peress li t-tiju tagħha, ir-Edwardu VIII, abdika u ma kienx hemm suċċessur maskili. Studjat ħafna il-liġi u speċjalment il-liġi kostituzzjonali għaliex l-Ingilterra għandha sistema differenti. L-annimali huma ferm għall-qalb ir-Reġina Elisabetta II, biżżejjed ngħidu li għandha r-razza ta' żwiemel tagħha u tivvjaġġa lejn l-Amerika kultant żmien biex tara tlielaq ta' żwiemel. Tħobb ukoll il-klieb u wkoll għandha r-razza tagħha. Prattikament ma tgħix mingħajr l-annimali fil-preżenza tagħha hija kważi the order of the day għalija, fimt? Hija xi ħaġa għalija importanti ħafna fil-ħajja anki privata tagħha. Kollox ir-Reġina Elisabetta II tħobb tisfen. Is-sfejn għalija huwa xi ħaġa importanti, huwa xi ħaġa mir-ritwal dana ir-renjanti kollha u l-rejiet u l-irġejjen Ingliżi u l-monarkija in ġenerali għandha il-funzjonijiet tagħha f'ġranet importanti u s-sfejn huwa xi ħaġa integrali wkoll.